festa, għamilna l-festa kollha ta' ġewwa 15 jum kwindiċina l-koll intqajna man-nies, ħadna pjaċir niċċelebraw hekk b'mod differenti mis-soltu għaw din ir-realtà din id-darba. Esternament ma tista' tagħmel xejn, imma fil-kuntest tal-Knisja iċċelebrajna b'mod sabiħ. Il-komunità wkoll kooperat, ġiet il-Knisja ħadet sem diversi setturi ta' nies minn anzjani sa' żgħar, familji żgħar, żgħażagħ. Hekk illum bħallum nagħmlu l-festa s-soltu ta' Santa Marina bil noħorġu l-purċissjoni flaxija, llum minflok il-purċissjoni flaxija nagħmlu l-qudiesa kanta ta' flaxija mbagħad wara ngħidu r-Rożarju quddiem Ġesu Ewkaristija. Hekk tradizzjonalment fl-imġar issir dik il-famuża l-offerta tal-vara. Ovvjament dawn il-fondi li jsiru kollha jmorru bris il-parroċċa u bris il-ħidma pastorali tan-nies li aħna naħdmu dwarhom. Kuna diversi proġetti għaddejjin, diversi realtajiet li aħna rridu natuhom u ngħinu fihom għal daqstant dawn lotjiet tan-nies imorru bris il-ħidma tan-nies stess. U allura jiena grat ħafna lejn l-imġarrin li kontinwament jagħtu s-sem tagħhom biex bekk verament mhux biss niċċelebraw il-festa ta' Santa Marija, ma niċċelebraw din l-imħabba tal-komunità li għandna għal xulxin.